Jidher li qed iberraq fuq is-settur tal-gaming hekk kif xejn anqas minn 3 kumpaniji ħabbru li taw essenzja lil numru ta' ħaddiema bbażati hawn Malta. Il-ġurnal Malta Today jirrapporta li aktar kmieni din il-ġimgħa il-kumpanija Multi Lotto essenzjat bejn 10 u 15 il-ħaddiem li ammontaw għal madwar nofs il-ħaddiema ta' din il-kumpanija bbażata f'Malta. Dan wara li l-kumpanija ċediet il-liċenzji tal-gaming fir-Renju Unit u f'Malta. Kumpanija oħra hija l-Grupp Stars li tinkludi fost oħrajn il-brand internazzjonali PokerStars. Skont rapporti fl-istampa internazzjonali, din il-kumpanija tat essenzja lil madwar 50 ħaddiem. Sa dan it-tant, il-Port il-Lavin Malta jirrapporta li Gaming Innovation Group waqqaf parti mill-operat tiegħu fi Spanja li wassal biex jintilfu mal-25 impjieg. F'kull każ, ir-raġunijiet ewlenin għal dawn is-sensi iduru mal-fatt li l-kumpaniji jridu jnaqsu l-ispejjeż tagħhom. Għalhekk, kollox jindika li fis-settur tal-gaming mhux kollox wartu żgħar u dan is-settur mhux qed jikber bl-istess mod kif kiber fl-aħħar snin settur li kien inbena fi żmien gvern nazzjonalista.